Normalment aħna fil-politika hemm dorri naraw lill-avukati bħali eżempju, jien avukat. Però Alex dingli mhuwiex avukat. Huwa persuna kwalifikata fil-qasam tat-teknoloġija u jgħallem l-università fuq l-artificial intelligence. Dik waħedha diġà tagħmel lil bnidem bniedem interessanti ċertament għalija ma naħseb anki għal nies oħrajn. Għaliex huwa persuna li jaħseb b'mod differenti ta' kif aħna jinn nisimaw jew naraw li l-politiċi jaħsbu. il eliksej nafu kol kif jafu kullħat bħala is-sintku tal-Belt Valletta. Dan huwa moment partikolari ħafna illi fih huwa prestiġju kbir illi tkun sintku tal-Belt Kapitali tagħna. Għaliex qegħdin f'mument fejn qegħdin nippreparaw il-Belt Valletta għal l-2018 meta il-Belt Kapitali ta' għana ser tkun il-Belt Kapitali mux ta' għana biss imma il-Belt Kapitali tal-Kultura għall-Europa kolla. Ramandiġ Dubju illi il wol ta' Eliksaj Dingli bħala il-sintku tal-belt valletta u warwol il-li ipodġiħ pozizjoni tajba fil-kamp politiku. nawgura li l-Alexej għal-kandidatura tijaw u għaparti mit mit-team ġdijt tal-partijt nazjonalista mimli zazax, mimli idejat ġodda il-li għedin prezentaw għal-din l-elezzjoni ġenerali.